għaliex Ġesu iqabbel lilu nnifsu ma' ħallil li jiġi bil-lejl. L-istorja li jirrakkuntalna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum turina il-bżonn li nkunu dejjem ippreparati biex malli jiġi hu il-mulej f'ħin bla waqt u jsibna alla rrieda ma nistħux minnu minħabba dak li jsibna medijin bih. Għalhekk, min-naħa tagħna jeħtieġ li aħna nkunu qassa ma' ruħna biex f'kull waqt inżommuha imbeda mill-perikli u mid-dlam tad-dnub li wassala għad-distruzzjoni. Ġesu itemm it-talim tiegħu dwar kemm wieħed għandu jagħmel sara fuq ruħu parabola oħra dwar il-ġudizzju li titratta s-sit u l-qaddej tiegħu. Din simili għall-istorja ta' qabilha. Hemm ukoll element ta' sorpriża. Is-sit jirritorna f'daqqa waħda id-dar f'ħin bla waqt. Huwa jippremja lil qaddej minnhom għall fedeltà tiegħu għax sab li kien jaqdih u jwettaq kull ma hu kien imqabbad. Is-sit jikkastiga lil qaddej ieħor li ġab ruħu ħażin. Dan il-qaddej ma kienx biss irresponsabbli, imma kien ta' spiss jiskarta x-xogħol u jberbaq flus sidu fix-xalar mal-ħbieb. Dan tal-aħħar abbuża wkoll minn sħabu l-ħaddiema fiżikament u bi vjolenza. Probabbilment biex iġelhom jagħmlu x-xogħol li kien imqabbad jagħmlu. Is-sit mhux biss jitfgħu il-barra fl-ar post possibbli, fil-ħabs ta' bla tmiem fejn hemm biss turmenti u miżerja, jiġifieri fl-infern, imma wkoll itelfu il-post tiegħu tax-xogħol. L-istess Alla li hu ġust jippremja bi privileġġi, bi promozzjonijiet u onuri kbar lil dawk li jaqduh b'fedeltà u jikkastiga lil dawk infidili lejh minħabba l-ass u l-abbużi tagħhom billi itellifhom posthom b'diżunuri u b'ħabs etern. Li kieku f'dan il-jum kellu jiġi il-mulej bħal ħalliel għandek biex jitolbok kont tal-mod kif qed taqdih b'ħajtek. Isibek ippreparat? Mulej, int sraqt li qalbi għalik. Għamilha qawwija u soda fil-fidi u t-tama u ġeneruża fl-imħabba, ħalli f'kull waqt ta' ħajti f'din l-art inkun noġbok. Marija Om Aziza, enni nisar fit-talb fl-imkien miegħek bħalma ent lill-ewwel dixxipli ta' ibnek jistennew il-miġja tal-Ispiritu Santu. Għallimni biex bħalek noġob lill-Alla f'kull ħin u f'kull waqt, b'kull ma naħseb, b'kull ma ngħid u b'kull ma nwettaq f'ħajti. Amen.